L-odwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-għanaqattu maħna il-lun il-9 ta' April il-ġimma u l-ħin bħalissa huwa l-10:30 ta' filgħodu. Kif intom tafu, wara li rċevejtu l-istedina minn għandna, il-lun santellaw il-polot għadħul fil-diversi livelli ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja tal-Każijiet Serji. Qabel ma nagħtu bidu għal dana il-polot sa nagħmlu talba ċkejkna wara nagħmel introduzzjoni u wara intellaw il-polot waħda wara l-oħra. Għalhekk nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Matul din il-ġimgħa din niċċelebraw il-festa tal-Għajt. Bdejna minn nhar il-Ħadd u matul dawn il-ġranet din insegwu id-deriet ta' Ġesu lill-Apostli. Okkażjonijiet li fihom l-Apostli fehmu ħafna iktar dak li kien qalilhom Ġesu qabel il-mewt tiegħu. Fehmu x'jiġifieri il-mewt u anke il-qawmien mill-imwiet. Nitolbu l-mulej sabiex aħna wkoll li rċevejna din il-fidi u konna wieħed mill-ewwel popli li rċieva din il-fidi permezz ta' San Pawl u San Luqa li ġew fuq gżiritna, nibqgħu narfu din il-fidi u nikbru fija wkoll. Nitolbu wkoll sabiex dina il-fidi li aħna rċevejna nadduha wkoll lil-uliedna. Għalhekk nitolbu l-koll flimkien. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. U daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ġesu, Giuseppi, Marija itolbu għalina fl-isem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, issa f'din is-sessjoni li għandna l-applikazzjonijiet li aħna ngħidulhom tat-tielet kriterju, ġifieri ta' tfal li mhumiex fi skola, m'għandhomx ħuthom fi skola tal-Knisja, m'għandhomx xi ħadd mill-ġenituri tagħhom li huwa impjegat fi skola tal-Knisja u ma kinux fi skola tal-Knisja li ma tkomplix, huma tfal ta' applikanti, huma applikanti li qegħdin fi skejjel oħra u għalhekk applikaw biex jidħlu wkoll fl-iskejjel tal-Knisja. Għandna diversi gruppi għaliex għandna idħul fil-livell tal-Form 1, tal-Year 1, tal-Kinder 2 u tal-Kinder 1. Tajjeb, u sintendi għandna kemm għas-subien u anke għall-bniet. U kull grupp ukoll jerġa' jinqasam f'gruppi differenti kif issa nispjegaw wieħed wara l-ieħor. Ninfurmawkom li aħna f'din il-polza bħalma nagħmlu fil-polots kollha intellaw il-polza ta' kulħadd, l-applikazzjoni ta' kulħadd, in-numru ta' kulħadd li japplika sa ntellawh, dan ma jfissirx però li għandna post għal kulħadd. Aħna nibqgħu nofru l-postijiet li għandna wieħed wara l-ieħor lil min imissu tajjeb sakemm jimtlew il-postijiet kollha. Sfortunatament m'għandniex post għal kulħadd. Kieku ikun tajjeb kieku għandna post għal kulħadd imma ninsabu wkoll limitati f'dan l-aspett. Għalhekk ma jfissirx li għax tlajt fil-polza llum bil-fors awtomatikament se jkollok post fi skola tal-Knisja. Il-proċess wara llum wara li ntellaw il-polza llum għada kunu tistaraw anka dan il-video ta' din it-trasmissjoni jibqa' available disponibbli fuq il-website knisja.mt fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Anka intellaw ir-riżultat tal-polza miktub tajjeb sabiex wieħed ikun jista' jara malajr mhux flok joqgħod isegwi l-video tistgħu toqgħodu ssegwuh, imma tkun iktar faċli dak li jkun jara r-riżultat stampat. F'dan il-każ tal-Każijiet Serji aħna nippubblikaw in-numru tal-applikazzjoni imma minħabba s-sensitività ta' dawn il-każijiet u b'rispett anke lejnkom u anke lejn il-liġi dwar il-ħarsien tad-dejta privata ma nippubblikawx l-ismijiet tal-applikanti tajjeb. U għalhekk intom tidu segwu skont ir-riżultat l-isem numru tal-applikazzjoni, hekk ħajtilgħu il-polots u hekk jidhru fuq il-website tal-Knisja. Wara li intellaw dan ir-riżultat, u mbagħad nibdew inċemplu lil min imissu nibdew wieħed wara l-ieħor. Tidu tifhmu daqsxejn nitolbukom tieħdu konsiderazzjoni li dan ix-xogħol qiegħed isir
fil-waqt li qed isir xogħol ieħor, polots oħra titilgħu għadħul fl-ewwel sena sekondarja tas-subien, tal-bniet, għal-raba sena, għall-ewwel sena, għat-tieni sena u għal-kindergarten, l-ewwel u t-tieni sena, sewwanna daw il-polots kollha li jridu jsiru matul dawn il-ġimgħat li ġejjin. U wara l-polots nerġgħu nibdew sessjonijiet oħra tar-reġistrazzjoni, anzi interkalati magħhom ikollna reġistrazzjoni l-għażliet tal-iskejjel li l-ġenituri jagħmlu. Għalhekk ix-xogħol irid isir bejn ħaġa u oħra. Din għall-biċċa xogħol li nċemplu lill-iskejjel. Nċemplu lilkom il-ġenituri sabiex intom tagħżlu skola. Anke ħafna drabi intom il-ġenituri wkoll titalbuna li ntukom ftit ċans sabiex titkellmu bejnietkom, titkellmu anke mat-tfal jew forsi ssaqsu lil xi ħadd u tinfurmaw ruħkom qabel ma tagħtu d-deċiżjoni tagħkom. Għalhekk dak li jkun ħafna drabi ma jagħtix risposta b'mod immedjat, ikonna min jagħtina risposta b'mod immedjat, imma oħrajn jitolbuna ftit tal-ħin. Għalhekk nitolbukom ftit tal-paċenzja u tistennew sakemm aħna nċemplulkom. Mhux se naqbżu lil ħadd inwiegħdkom dina li mhux se naqbżu l-ħadd li jmissu, imma il-proċess jieħu ftit ta' żmien, jieħu ftit ta' żmien sew ħan nkunu ċari, mhux ġranet u ġimgħat. Ntawlu iktar minn xahar, kważi anke xahrejn ġieli, speċjalment noqorbu lejn l-aħħar, għaliex ħaġa wara l-oħra u pass wara l-ieħor tajjeb u dejjem hemm ħafna xogħol xi jsir. Jiena nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lit-tim li għandna jaħdem fl-uffiċċju ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja għax-xogħol kbir li għamlu b'reqqa kbira u b'attenzjoni kbira u b'rispett lejn kulħadd. Illum ħantellaw mela kif ngħidilkom il-polots għadħul fil-Form 1 fil-ewwel sena primarja għal-Kinder 2 u anke għal-Kinder 1. Ta' dawn l-applikanti li aħna ngħidulhom tat-tielet kriterju applikanti oħra. Kif spjegajtilkom ukoll għandna diversi gruppi fosthom. Però dawn ħanimxu pass pass u jiena ħanibda billi ħantellaw l-ewwel polza li hija l-polza ta' dħul fl-ewwel sena sekondarja subien, għandna l-grupp kull manna hawnhekk grupp wieħed tal-każijiet soċjali fejn għandna 3 applikanti. Dan huwa l-każ għaliex il-postijiet li kellna għal tfal bis-support mhux se jiġu mimlija bil-applikazzjonijiet li għandna tal-ewwel kriterju. Jekk għalli se jkun jibqa' għandna postijiet oħra, fil-każ iktar il qudiem noħorġu applikazzjoni nistidnukom biex tapplikaw għad-dħul għat-tfal bis-support għall-Form 1. Imma issa f'din is-sitwazzjoni ma kenniex ftuħ għat-tfal li għandhom is-support fil-Form 1. Għalhekk kull manna huwa 3 applikazzjonijiet għal każijiet soċjali dħul fil-Form 1 subien. Ħanibdew bl-ewwel polza, l-ewwel riżultat. U dan huwa l-ewwel riżultat li għandna huwa 629. 629. Fit-tieni post għandna lil 3916. 3916. U fil-post li jmiss għandna lil dak li għandu n-numru 2680. Dawn huma t-3 tfal każijiet soċjali li għandna għadħul fl-ewwel sena sekondarja subien u dak huwa r-riżultat. Ħanerġa' naqrom wara xulxin u intom tistgħu tarawhom fuq l-iskrin ukoll. Fl-ewwel post għandna lil dak li għandu n-numru 629. Fit-tieni post għandna dak li għandu n-numru 3916 u fit-tielet post għandna dak li għandu n-numru 2680. Dawn huma 3 każijiet soċjali li għandna dħul fl-ewwel sena sekondarja subien. Issa ngħaddu għal polza oħra, ħanaddu għal bniet u għal bniet għadħul fl-ewwel sena sekondarja. Fl-ewwel grupp għandna bis-support 1-to-1 għandna applikazzjoni waħda. Fit-tieni grupp li għandha support shared għandna 2 applikazzjonijiet u
Bat għandna applikazzjoni oħra ta' xi ħadd li għandu fil-proċess tal-applikazzjoni għall-statement. Mela, peress li għal one-to-one minn għandu support full-time one-to-one, għandna applikazzjoni waħda għalhekk Polza mhux santellaw u din hija dik li għandha n-numru 635. Tajjeb, mbassa ħantellaw il-Polza ta' dawk iż-żewġ titfal li għandhom shared support u l-ewwel waħda fosthom hija dik li għandha n-numru 469. 469. Issa għandna dak li għandha n-numru 675. U dawk kienu il-żewġ applikanti li għandna għadħul tal-bniet fil-sena sekundarja su bniet li għandhom shared support. Ħanerġa' nirrepeti r-riżultat u hekk tistgħu taraw fuq l-iskrin ir-riżultat ukoll. Fl-ewwel post għandna dik li għandha n-numru 469 u fit-tieni post dik li għandha numru tal-applikazzjoni 675. Dawn huma żewġ applikazzjonijiet li kellna tal-shared support u għandna tifla li għadha fil-proċess li tingħata statement u għandha n-numru 625. Hawnhekk m'għandniex Polza peress li għandna applikazzjoni waħda. Dawn huma t-tfal mela li kellna għadħul bniet fl-ewwel sena sekondarja u issa ngħaddu għal polot għadħul fl-ewwel sena primarja tas-subien. L-ewwel sena primarja tas-subien. Hawnhekk għandna diversi gruppi, għandna grupp ta' 22 applikazzjoni ta' tfal li għandhom is-support one-to-one, għandna 6 applikazzjonijiet li għandhom is-support shared, għandna applikazzjoni waħda ta' xi ħadd li għandu support għal ftit sigħat fil-ġimgħa, għandna 7 applikazzjonijiet ta' subien li għandhom fil-proċess li jingħataw statement. U fl-aħħar għandna wkoll żewġ applikazzjonijiet ta' każijiet soċjali. Ħanibdew bir-riżultat tal-ewwel grupp. L-ewwel wieħed fosthom huwa dak li għandu l-applikazzjoni 682. Wara għandna dak li għandu n-numru 606. Dawk huma l-ewwel tnejn, issa ngħaddu għat-tielet applikazzjoni li hija n-numru 593. Issa għandna l-applikazzjoni tan-numru 660. U issa għandna l-applikazzjoni bin-numru 651. Wara għandna l-applikazzjoni bin-numru 680. Wara għandna l-applikazzjoni bin-numru 570. L-applikazzjoni li jmiss għandha n-numru 553. Issa għandna l-applikazzjoni bin-numru 591. Wara jmiss l-applikazzjoni bin-numru 622. 622. Wara jmiss l-applikazzjoni li għandha n-numru 444. Għandna l-applikazzjoni wkoll ta' dik li għandha n-numru 803. L-applikazzjoni li jmiss għandha n-numru 659.
659 659. Għanna l-applikazzjoni issa ta' numru 586 586 586. U l-applikazzjoni li jmiss għandha n-numru 561 561 561. L-applikazzjoni li jmiss għandha n-numru 621 621. L-applikazzjoni li jmiss għandna n-numru 648 648. Issa jmiss l-applikazzjoni bin-numru 580 580. Issa għandna l-applikazzjoni bin-numru 678 678. U l-applikazzjoni li jmiss għandha n-numru ta' 613 613. Issa jmiss l-applikazzjoni ta' 603 603. L-applikazzjoni li jmiss hija ta' 654 654 654. Daw kienu l-lista tal-applikazzjonijiet li għanna għadħul fl-ewwel sena primarja għas-subien li għandhom is-support full-time one-to-one. Kif għattilkom għanna 22 minn dawn l-applikanti. Se nerġa' nagħti ir-riżultat u tistgħu taraw ħanka fuq l-iskrin. Fl-ewwel post għandna dak li għandu n-numru 682. Fit-tieni post dak li għandu n-numru 606. Tat-tielet post għandu n-numru 593. Fil-raba post dak li għandu n-numru 660. Dak li għad fil-ħames post għandu n-numru 651. Dak li għad fil-sitt post għandu n-numru 680. Dak li għad fil-seba post għandu n-numru 570. 570. Dak li għad fil-numru 8 għandu n-numru 553. Mi għad fil-disa post għandu n-numru 591. Fl-10 post għandu n-numru 622. Dak li għad fil-11 post għandu n-numru 444. 444. Dak li għad fil-12 post għandu n-numru 803. 803. Dak li għad fit-13 post għandu n-numru 659. Dak li għad fil-14 post għandu n-numru 586. Dak li għad fil-15 post għandu n-number 561. Dak li għad fil-16 post għandu n-numru 621. Dak li għad fil-17 post għandu n-numru 648. Dak li għad fit-18 post għandu n-numru 580. Dak li għad fit-numru 19 għandu n-numru 678. Dak li għad fil-20 post għandu n-numru 613. Dak li għad fil-numru 21 għandu il-numru tal-applikazzjoni 603. U dak li għad fil-numru 22 għandu il-numru ta' 654. Daw kienu 22 applikant li għanna bis-support full-time għadħul fl-ewwel sena primarja. Kif għad fil-bidu ma jfissirx għal-kem tellajna li l-kulħat ma jfissirx li sfortunatament kontra qalbna m'għandniex il-post għal kulħadd. Għalhekk ikonna nimxu pass pass u nistennew naraw kemm nistgħu naċċettaw minn daw it-tfal skont il-postijiet li għandna fl-iskejjel. Issa għandna grupp ta' 6 tfal li għandhom shared support u sa ntellaw il-polza tagħhom. L-ewwel wieħed f'din il-polza huwa n-numru 645. 645. Fit-tieni post għandna n-numru 1300. 1300.
L-applikazzjoni li jmissu ta' dak li għandu n-numru 2193. U issa jmiss dak li għandu n-numru 615. L-applikazzjoni li jmiss għandha n-numru ta' 552. U l-applikazzjoni li jmiss għandha n-numru ta' 666. Dak kien il-grupp ta' tfal li għandhom shared supports u bina dħul fl-ewwel sena primarja u ħanerġa' nirrepeti il-lista tal-riżultat. Fl-ewwel post għandna dak li għandu n-number 645. Fit-tieni post għandna dak li għandu n-number 1300. Fit-tielet post għandna dak li għandu n-numru 2193. Fil-raba post għandna dak li għandu n-numru 615. Fil-ħames post għandna dak li għandu n-numru 552. Fil-sitt post għandna dak li għandu n-numru 666. Dawk kienu it-tfal li parteċipaw f'din il-polza. Issa għaddu għal palz oħra. Kull manna xaħat li għandu ftit sigħat ta' support fil-ġimgħa għandna applikazzjoni wieħed u dan huwa ta' dak li għandu n-numru 609. Pers li huwa wieħed waħdu polza x'intellaw m'għandniex. Ngħaddu għal grupp li jmiss u dan huwa tal-grupp li qegħdin fil-proċess li jingħataw statement, sewa għadhom ma nataw statement ta' għajnuna u ma nafux allura jekk jingħatawx, jekk hux full-time one-to-one, jekk hux shared, jew particular lessons, jiddependi kif jiddeċidi l-statementing board. Għandna 7 f'dan il-grupp u se ntellaw il-polza tagħhom issa. L-ewwel wieħed f'din il-polza għandna dak li għandu n-numru 576. 576. Fit-tieni post għandna dak li għandu n-numru 560. 560. Issa jmiss l-applikant li għandu n-numru 551. 551. Wara ħanna dak li għandu l-applikazzjoni numru 6647. 6647. Issa jmiss dak li għandu l-applikazzjoni numru 6504. 6504. Wara jmiss l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru 642. 642. U issa jmiss l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru 4340. 4340. Issa nerġgħu naqraw il-riżultat ta' din il-polza. Nibdew bl-ewwel wieħed li għandu n-numru 576. Fit-tieni post għandna dak li għandu n-numru 560. Fit-tielet post għandna dak li għandu n-numru 551. Fir-raba post għandna dak li għandu n-numru 6647. Fil-ħames post għandna dak li għandu n-numru 6504. Fis-sitt post għandna dak li għandu n-numru 642. U fil-seba post għandna dak li għandu dak li għandu n-numru 4340. 4340. Dan kien grupp ieħor ta' applikanti nara daw li għedin fil-proċess li jingħataw statement tas-subjena dħul fl-ewwel sena primarja. Issa ngħaddu għal żewġ applikazzjonijiet li għandna ta' Każijiet Serji se ntellaw il-polza bejniethom ħannaraw min se jiġi l-ewwel u fit-tieni post. L-ewwel wieħed ġie dak li għandu n-numru 665 u fit-tieni post għandna dak li ġie bin-numru 4464. 4464. Tajjeb, dawn huwa żewġ applikanti ta' każijiet soċjali
U għanna dar riżultat tagħhom minn ġi l-ewwel u minn ġi it-tieni. Fl-ewwel post ġi dak li għandu n-number 665 u fit-tieni post ġi dak li għandu n-number 4464. Spiċċajna dan il-grupp ta' applikazzjonijiet ta' dħul fl-ewwel sena primarja tas subien u ngħaddu issa għal grupp tal-bniet li applikaw għadħul fl-ewwel sena primarja. Minn dawn għandna 3 gruppi, l-ewwel grupp huwa ta' dawk li għandhom statement full-time 1-to-1, għandna żewġ applikazzjonijiet diġà dawru l-Polza u għandna riżultat tal-ewwel waħda li hija dik li għandha n-numru 653. U fit-tieni post għandna dik li għandha n-numru 2512. Mela dawk kienu l-applikazzjonijiet tal-bniet li għandhom support full-time 1-to-1 bħalissa jippreparaw għal polza ta' gruppi ieħor li għandna żewġ titfal li qegħdin ukoll fil-proċess li jingħataw statement. Għandna żewġ applikazzjonijiet ħantellaw il-polza bejniethom u hekk inkunu nistgħu naraw x'inhu r-riżultat tagħhom. Naraw wara għandna wkoll każ soċjali wieħed għadħul fil-ewwel sena primarja tal-bniet. L-ewwel waħda mela minn daw it-tfal li għandhom qegħdin fil-proċess li jingħataw statement hija dik li għandha n-number 462. Fit-tieni post għandna dik li ġib il-numru ta' 575. Hekk tellajna l-polza f'din il-grupp ukoll, f'din il-kategorija tal-bniet li ħajidħlu li japplikaw biex jidħlu fl-ewwel sena primarja u kif għattilkom ukoll għandna każ soċjali wieħed li għandu n-numru ta' 582. Ekku. Nerġa' naqra r-riżultat ta' daw il-polot ta' dħul fl-ewwel sena primarja tal-bniet. Fl-ewwel grupp li għandna dawk li għandhom il-full-time support tal-LSC 1-to-1 u għandna l-ewwel il-653 u fit-tieni post għandna l-2512. Dawk li qed għadhom fil-proċess li jingħataw statement għandna żewġ applikazzjonijiet, fl-ewwel post għandna n-numru 462 u fit-tieni post għandna dik li għandha n-numru 575. Bat għandna applikazzjoni ta' każ soċjali ta' dik li għandha n-numru 582. Dawn huma l-applikazzjonijiet mela li kellna għadħul fl-ewwel sena primarja tal-bniet u issa ngħaddu għal polot tal-applikazzjonijiet għadħul fit-tieni sena kindergarten tal-bniet. Fl-ewwel tas-subien ħanagħmlu l-ewwel Boys, mela tas-subien. Tas-subien għandna fl-ewwel grupp li huma tfal li għandhom support full-time 1-to-1 għandna żewġ applikazzjonijiet. L-ewwel wieħed fosthom ġab in-numru 670. U fit-tieni post għandna dawk li għandhom in-numru li għandu n-numru 628. U bat għandna ieħor li għandu il-numru 658. Skużawni, l-ewwel għattilkom li tfixkilt grupp ma' l-grupp ta' għadħul fl-ewwel sena kindergarten. Fil-fatt din il-polza li tintella wissa fiha 19 il-grupp, dejjem għadħul fit-tieni sena kindergarten, però n-numru tal-applikazzjonijiet huwa ta' 19. U dak li jmiss issa dak li għandu n-numru 632. Wara għandna dak li għandu l-applikazzjoni 568. U issa għandna dak li għandu n-numru 579.
579. U issa għandna dak li għandu l-applikazzjoni numru 607. 607. U issa dawn l-missu għandu n-numru 638. 638. Issa jmiss dak li għandu l-applikazzjoni numru 1301. 1301. U issa jmiss dak li għandu l-applikazzjoni numru 594. 594. U issa jmiss l-applikazzjoni li jmiss hija ta' dak li għandu n-numru 555. 555. Issa jmiss l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru 599. 599. U issa jmiss l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru 612. 612. 612. U issa jmiss l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru 683. 683. Issa jmiss l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru 419. 419. Issa jmiss l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru 556. 556. U issa jmiss l-applikazzjoni ta' dak li għandu 655. 655. U issa jmiss l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru 668. 668. U issa jmiss l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru 567. 567. Issa nerġgħu naqraw ir-riżultat ta' din il-polza. U fl-ewwel post għandna li dak li għandu n-numru 670. Fit-tieni post dak li għandu n-numru 628. Fit-tielet post dak li għandu n-numru 658. Fir-raba post dak li għandu n-numru 632. Fil-ħames post dak li għandu n-numru 568. Dak li għad fis-sitt post dak li għandu n-numru 579. Dak li għad fis-seba post dak li għandu n-numru 607. Dak li għad fit-tmien post dak li għandu n-number 638. Dak li għad fit-disa post għandu n-numru 1301. Dak li għad fl-10 post għandu n-numru 594. Dak li għad fil-11 post għandu n-numru 555. 555. Dak li għad fil-12 post għandu n-numru 599. U dak li għad fil-13 post għandu n-numru 612. Dak li għad fil-14 post għandu n-numru 683. Dak li għandu n-numru 15 huwa il-419. Dak li għad fil-numru 16 għandu n-numru 556. Dak li għad fil-17 il-post għandu n-numru 655. Dak li għad fil-18 il-post għandu n-numru 668. U dak li għad fil-19 il-post għandu n-numru 567. Dan kien il-grupp ta' tfal li għandhom il-support one-to-one natħul fit-tieni sena kindergarten subin. U issa ngħaddu għal polza li jmiss li hija tal-dawk li għandhom shared u li għandna 8 f'dan il-grupp. Ħanibdew bl-ewwel applikazzjoni li għandna li tarat mill-polza li huwa n-numru ta' 663. Wara għandna riżultat it-tieni post għandna 677. 677. Fil-tielet post għanna issa l-applikazzjoni ta' numru 634.
634. U dak li jmiss issa għandu numru 669. U l-applikazzjoni li jmiss issa hija ta' dak li għandu numru 641. U wara għanna l-applikazzjoni ta' dak li għandu numru 637. U l-applikazzjoni li jmissa ġib il-numru ta' 674. U għanna l-applikazzjoni issa ta' dak li ġib il-numru 640. Dik kienet ukoll mela il-grupp ta' tfal li għandhom shared support għanna 8. Nerġa' naqra dan ir-riżultat ta' dan il-grupp li għandhom shared support. Fl-ewwel post għandna dak li għandu il-numru 663. Nistidinkom issegwu wkoll x'inhu jiġri fuq l-urna għadhom kif intefgħu il-polots u issa taraw għadduru biex imbagħad jitellaw il-grupp li jmiss. Fit-tieni post għandna l-numru 677. Fit-tielet post għandna n-numru 634. Fil-raba post għandna 669. Fil-ħames post għandna l-641. Fil-sitt post għandna dak li għandu n-numru 637. Fil-seba post għandna dak li għandu n-numru 674. Fit-tmien post għandna dak li għandu n-numru 640. Dan kien il-grupp ta' 8 applikazzjonijiet li għandna ta' tfal li għandhom shared support għad Kinder 2 Boys. Issa għandna applikazzjoni ta' wieħed, ta' tifel wieħed li għandu support għal ftit sigħat matul il-ġimgħa u dan l-applikazzjoni ta' tifel li għandu n-numru 572. Ovvjament m'għandniex Polza peress li huwa applikazzjoni waħda. Ngħaddu għal grupp li jmiss u issa huwa dak li qegħdin fil-proċess li jingħataw statement. U hawnhekk minn dan il-grupp għandna 8 applikazzjonijiet u li qed intellaw il-polots tagħhom propju issa. L-ewwel wieħed f'dan il-grupp għandu n-numru 5015. 5015. Fit-tieni post għandna dak li għandu n-numru 620. Fit-tielet post għandna dak li għandu n-numru 652. Dak li jġib il-numru 652. L-applikazzjoni li jmissija ta' dak li għandu n-numru 656. 656. L-applikazzjoni li jmissija ta' dak li għandu n-numru 633. 633. L-applikazzjoni li jmissija ta' dak li għandu n-numru 6248. 6248. L-applikazzjoni li jmissija ta' dak li għandu n-numru 646. 646. L-applikazzjoni li jmiss hija ta' dak li għandu n-numru 588. 588. Dan huwa il-grupp ta' l-applikazzjonijiet li kellna ta' tfal li qed jistennew li jingħataw statement bħalissa tiddur lurna l-grupp li jmiss. U issa minn ftit ieħor nerġgħu naqraw anzi ġiġa waslu din ir-riżultat tal-polza ta' dawn li għandhom fil-proċess li jieħdu statement tas-subien għadħul fit-tieni sena kindergarten. Fl-ewwel post għandna dak li għandu n-number 5015. Fit-tieni post huwa dak li għandu n-number 620. Fit-tielet post dak li għandu n-number 652. Fir-raba post dak li għandu n-number 656. Fil-ħames post dak li għandu n-number 633. Fis-sitt post dak li għandu n-number 6248. Fis-seba post dak li għandu n-numru 6
646. Fit-tmien post dak li għandu n-numru 588. Dak kien il-grupp mela ta' daw it-tfal li għandhom fil-proċess li jingħataw statement għandna 8 u issa għandna grupp ieħor ta' każijiet soċjali għandna żewġ applikazzjonijiet f'dan il-grupp u fl-ewwel polza għandna dak li għandu n-numru 584. Fit-tieni post għandna dak li għandu n-numru 577. Tajjeb, mela dak kien il-grupp ta' żewġ applikazzjonijiet ta' każijiet soċjali għadħul fit-tieni sena kindergarten. Se nerġgħu naqra dan ir-riżultat. Fl-ewwel post għandna dak li ġab in-numru 584 u fit-tieni post għandna dak li għadu kif ġab in-numru wkoll li jġib in-numru 577. Hekk spiċċajna dan il-grupp ta' applikazzjoni ta' dħul fit-tieni sena kindergarten mis-subien u ngħaddu għadħul tal-bniet fit-tieni sena kindergarten. U hawnhekk għandna l-ewwel grupp li huwa ta' tfal li għandhom statement full-time 1-to-1 u għandna 5 applikazzjonijiet. L-urna diġà daret, nistedinkom dejjem issegwu fl-inset li għandna fuq l-iskrin biex issegwu l-urna li sakemm jien inkun naqra ikunu jippreparaw il-polza li jmiss. Issa jmiss l-ewwel wieħed għandna n-numru 4533. U issa għandna l-applikazzjoni ta' tieni waħda li ġib in-numru ta' 647. U wara jmiss l-applikazzjoni ta' dawk li jġibu n-numru 681. U issa għandna l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru li għandha n-numru 441. L-applikazzjoni li jmiss ġib il-numru ta' 684. Naħseb dawk kienu l-5 applikazzjonijiet li għandna tal-bniet bis-support full-time 1-to-1. Sa nerġa' naqrom waħda wara l-oħra tistgħu tarawhom anke fuq l-iskrin. Fl-ewwel post għandna n-numru 4533. Fit-tieni post għandna n-numru 647. Fit-tielet post għandna n-numru 681. Fir-raba' post għandna n-numru 441. U fil-ħames post għandna n-numru 684. Dak kien l-ewwel grupp minn din il-kategorija ta' dħul tal-bniet fit-tieni sena kindergarten. Issa għandna l-grupp ta' tfal li għandhom is-support shared. U f'dan il-grupp għandna 4 applikazzjonijiet. U ekku ħanibdew l-ewwel applikazzjoni li hija ġib in-numru ta' 581. Fit-tieni post għandna l-applikazzjoni li ġib in-numru 563. Fit-tielet post għandna dik li ġib in-numru 643. L-applikazzjoni li jmiss ġib in-numru ta' 611. Dawk kienu l-4 applikazzjonijiet ta' tfal li għandhom support shared u se nerġa' naqra dan ir-riżultat ta' dan il-grupp. Fl-ewwel post għandna dik li ġib in-numru 581. Fit-tieni post għandna dik li ġib in-numru 563. Fit-tielet post għandna dik li ġib in-numru 643. Fir-raba' post għandna dik li ġib in-numru 611. Hekk konkludejna wkoll dan il-grupp ta' tfal li għandhom is-support shared u ngħaddu għal grupp ieħor issa għandna żewġ tfal li għadhom fil-proċess li jingħataw statement. F'dan il-grupp għandna żewġ tfal u l-ewwel applikazzjoni li telat hija dik li għandha n-numru 618. L-applikazzjoni li jmiss issejja ta' dak li għandha
il-numru 559, 559. Dawn kienu żewġ applikazzjonijiet li għandna ta' tfal li qed jistennew biex jingħataw statement, għandna 2 minnhom, nerġgħu naqraw dan ir-riżultat. Fl-ewwel post għandna li dik li ġib in-numru 618 u fit-tieni post għandna dik li ġib in-numru 559. Konkludejna wkoll dan il-grupp ta' applikazzjonijiet u ngħaddu għal grupp li jmiss li huwa ta' 3 ibniet li għandhom huma każijiet soċjali. Qed tittella l-polza tagħhom u fl-ewwel post għandna dik li ġib in-numru 610, 6-1-10. Fit-tieni post għandna dik li ġib in-numru 5-7-1, 5-7-1. U dik li jmiss issa ġib in-numru 5-7-3, 5-7-3. Dawn kienu 3 applikazzjonijiet ta' każijiet soċjali għadħul fit-tieni sena kindergarten tal-bniet li r-riżultat tagħhom issa se nerġa' naqra. Fl-ewwel post għandna dak li għandha n-numru 610, fit-tieni post dik li għandha n-numru 571 u fit-tielet post dik li għandha n-numru 573. Hekk konkludejna dan il-grupp u din il-kategorija għadħul fit-tieni sena kindergarten tal-bniet. U issa ngħaddu għadħul fl-ewwel sena kindergarten. Sa nibdew bil-grupp tas-subien, tfal li għandhom is-support full-time one-to-one. F'dan il-grupp għandna żewġ titfal. L-ewwel wieħed li tela fil-polza huwa dak li għandu in-numru 566, 566. U dak li ġab it-tieni post huwa dak li għandu n-numru 574, 574. Dak kien l-ewwel grupp li għandna ta' dħul fl-ewwel sena kindergarten, se nerġa' naqra ir-riżultat u dan huwa dak li ġie fl-ewwel post huwa dak li għandu n-numru 566. Dak li ġie fit-tieni post huwa dak li għandu n-numru 574, 574. Ekku, mela daw kien ir-riżultat ta' l-ewwel polza subien għadħul fl-ewwel sena kindergarten. Issa għandna tifel li għandu l-għajnuna shared u kull ma għandna tifel wieħed f'din il-grupp, għalhekk m'għandniex polza u dan għandu n-number 662. Ngħaddu għal grupp li jmiss li dan huma tfal, sintendi da għadhom tfal żgħar u għandna għadhom fil-proċess għadħul biex jingħataw statement. So dawn huma tfal li bħalissa għandhom sentej ħajkollhom 3 snin. U għandna grupp ta' 25 tajjeb. Għalhekk il-polza li jmissija bej 25 tifel li qed japplikaw biex ikollhom xi statement ta' support. L-ewwel wieħed f'dan il-grupp huwa dak li għandu in-numru tal-applikazzjoni numru 589, 589. U l-tifel li jmiss issa jġib in-numru 583, 583. Issa jmiss dak li għandu n-numru 596, 596. Dak li jmiss issa huwa dak li għandu n-numru 676, 676. Dak li għandu il-numru tal-applikazzjoni huwa issa 673, 673. U issa jmiss l-applikazzjoni numru 597, 597. L-applikazzjoni li jmiss ġib in-numru ta' 667, 667. L-applikazzjoni li jmiss ġib in-numru ta' 600, 600. L-applikazzjoni li jmiss għandha il-numru ta' 5805, 5805.
L-applikazzjoni li jmiss iġib il-numru ta' 605. 605. L-applikazzjoni li jmiss iġib il-numru ta' 650. 650. L-applikazzjoni li jmiss iġib il-numru ta' 3567. 3567. L-applikazzjoni li jmiss iġib il-numru ta' 405. 405. L-applikazzjoni li jmiss dan huwa grupp kbir ta' 25 l-applikazzjoni wara jmisna grupp mbagħad qasir ħafna ta' wieħed biss. L-applikazzjoni li jmiss ta' issejja dik li ġib il-numru 623. Wara 623 għandna issa l-applikazzjoni ta' dak li ġib il-numru 587. 587. U l-applikazzjoni li jmiss issa ġib il-numru ta' 639. 639. 639. L-applikazzjoni li jmiss ġib il-numru ta' 419. 4419. L-applikazzjoni li jmiss ġib il-numru ta' 550. 550. L-applikazzjoni li jmiss ġib il-numru ta' 4570. 4570. L-applikazzjoni li jmiss ġib il-numru ta' 585. 585. L-applikazzjoni li jmiss ġib il-numru ta' 564. 564. L-applikazzjoni li jmiss ġib il-numru ta' 578. 578. L-applikazzjoni li jmiss ġib il-numru ta' 661. 661. U naħseb wasalna fl-axħar li baqanna l-axħar tnejn ta' dan il-grupp, grupp daqsxejn imdaqqas, il-numru li jmiss huwa ta' 595. 595. U l-axħar applikazzjoni f'dan il-grupp huwa ta' 558. 558. 558. Nistedinkom issegwu wkoll xi tiġri fl-inset tal-dana tippreparaw għal Polza li jmiss fejn issa jitpoġġew il-polots li jmiss, ħalli mbagħad naqrawhom waħda wara l-oħra. Dan il-grupp li għadni kif spiċċajt naqra huwa grupp ta' tfal għadħul fl-ewwel sena kindergarten, subien huma tfal li għadhom talbu biex jingħataw statement, għandna grupp ta' 25, se nerġa' naqra dan ir-riżultat. Fl-ewwel post għandna n-numru 589. Fit-tieni post għandna 583. Fit-tielet post 596. Fil-raba post 676. Fil-ħames post għanna numru 673. Fil-sitt post għanna il-numru 597. Fil-seba post għanna numru 667. Fil-tmin post għanna numru 600. Fil-disa post għanna numru 5805. Fil-10 post għanna numru 605. Fil-11 post għanna numru 650. Fil-12 post għanna numru 3567. Fil-13 post għanna numru 405. Fil-14 post għanna numru 623. Fil-15 post għanna numru 587. Fil-16 post għanna numru 639. Fil-17 post għanna numru 4419. Fil-18 post għanna numru 550. Fil-19 post għanna numru 4570. Fil-20 post għanna numru 585. Fil-21 post għanna numru 564. Fil-22 post għanna numru 578. Fil-23 post għanna numru 661. Fil-24 post għanna numru 595. Fil-25 post għanna numru 558. Kifat ftitilu kon nerġan fakkar li aħna ntellaw
l-applikazzjonijiet kollha li nirċievu u hekk intom tkunu tafu li l-applikazzjoni tagħkom intefgħet fil-Polza sew għandkom dan is-sodisfazzjon, però dan ma jfissirx li għandna sfortunatament post għal kulħadd tajjeb. Dan għajda kontra qalbi biswit ta' qalb, imma dik hija r-realtà speċjalment fil-Kinder 1 m'għandniex ħafna postijiet, m'għandniex ħafna klassijiet u skejjel u għalhekk il-postijiet huma ftit limitati. Kont qed ngħidilkom li għandna grupp issa jmiss tal-każijiet soċjali, għandna każ soċjali wieħed ta' dħul fl-ewwel sena kindergarten ta' subien u dan huwa dak li jġib in-number 6059. Tajjeb, u hekk spiċċajna dan il-grupp u din il-kategorija ta' applikazzjonijiet ta' għadħul fl-ewwel sena kindergarten ta' subien. Issa ngħaddu għal grupp li jmiss li huwa għal dħul fl-ewwel sena kindergarten tal-bniet. Hawnhekk għandna 3 gruppi, l-ewwel grupp huwa magħmul minn tfal li għandhom is-support full-time one-to-one u dan il-grupp fih żewġ applikazzjonijiet. L-ewwel waħda fosthom iġġib in-numru 644. 644. U fit-tieni post għandna dik li ġib in-numru 624. 624. Dawn huma żewġ applikazzjonijiet li kellna tal-bniet li għandhom full-time support one-to-one għadħul fl-ewwel sena kindergarten. Nerġa' naqra dan ir-riżultat. Fl-ewwel post għandna dik li ġabet in-numru 644. 644. Fit-tieni post għandna dik li ġabet in-numru li għandha n-numru 624. 624. Issa ngħaddu għal grupp li jmiss li huwa ta' 8 applikazzjonijiet ta' tfal li qegħdin fil-proċess li jingħataw statement. Sewwa daw niftakru għadhom tfal żgħar, segwu fuq l-insetet bħalissa tistella il-Polza u hawnhekk għandna 8 applikazzjonijiet ta' tfal li talbu biex jingħataw statement tal-għajnuna. U fl-ewwel grupp, fl-ewwel waħda f'dan il-grupp huwa ta' dik li għandha n-numru 6676. 6676. Fit-tieni post għandna dik li għandha n-numru ta' 562. 562. U fit-tielet post għandna dik li għandha n-numru ta' 626. 626. Ekku l-applikazzjoni li missija ta' dik li għandha n-numru ta' 601. 601. U l-applikazzjoni li jmiss għandha n-numru ta' 616. 616. 616. L-applikazzjoni li jmiss għandha n-numru ta' 664. 664. Wara jmiss l-applikazzjoni ta' dik li għandha n-numru 592. 592. 592. U issa jmiss l-applikazzjoni ta' dik li għandha n-numru 554. Tajjem, u naħseb hekk spiċċajna dan il-grupp ta' 8 applikazzjonijiet. Jibċi preparaw tistgħu taraw fuq l-inset tal-Polza li jmiss ta' applikazzjoni ta' 3 tfal li huma każijiet soċjali. Sa dan it-tant jien se nerġa' naqra r-riżultat ta' dan il-grupp ta' tfal li qed jistennew li jkollhom statement. Fl-ewwel post għandna dik li għandha n-numru 66676. 6676. Fit-tieni post 562. Fit-tielet post 626. Fir-raba' post 601. Fil-ħames post 616. Fis-sitt post 664. Fis-seba' post 592. Fit-tmien post 554. Dak ekspiċċajna dan il-grupp ukoll ta' bniet li talbu biex ikollhom statement. Ħanaddu għall-aħħar grupp li għandna għal dolodu li huwa ta' każijiet soċjali għadħul fl-ewwel sena kindergarten tal-bniet. L-ewwel waħda għandha n-numru 569. 569. 569. Wara għandna l-applikazzjoni ta' dak li għandu n-numru 630. 630. U fl-aħħar għandna l-applikazzjoni numru ta' 631. 631.
Dan kien il-grupp ta' bniet li huma każijiet soċjali li tellajna il-Polza bejnietom li ħnerġa' naqra ir-riżultat tagħhom. U dan huwa r-riżultat li tistgħu taraw anke fuq l-iskrin. Fl-ewwel post għandna n-numru 569, fit-tieni post għandna n-numru 630, fit-tielet post għandna wkoll dik li għandha n-numru 631. Hekk konkludejna dawn il-polots li kellna għal dalolu ta' każijiet soċjali, fid-9:09 kellna il-polots ta' l-ewwel kriterju, fl-10:09 bdejna il-polots tat-tielet kriterju. Infakkar li l-proċess issa jkompli billi inċemplulkom, dan il-proċess jieħu ftit ta' żmien għaliex irridu nagħtu ċans kemm li jenna x'ikonna xogħol ieħor u anke lill-ġenituri li jkun imisshom jażlu biex jieħdu ftit tal-ħin sakemm jaslu għad-deċiżjoni tagħhom. Però aħna nwedukom li insegwu b'fedeltà ir-riżultat tal-Polza u nimlew kull post li għandna. Infakkar però li sfortunatament m'għandniex postijiet għal kulħadd fil-livelli kollha tajjeb, però nimlew il-postijiet kollha li jkollna. Jiena ma baqali xejn iktar li x'tagħmel li nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nawguralkom kull suċċess fil-ħajja tagħkom u speċjalment fl-edukazzjoni u t-trobbija ta' uliedkom. Nirringrazzja t-tim tal-Wimedia li jissapportjana biex trasmettu dina il-polots. Nirringrazzja t-tim tal-Uffiċċju tal-Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja, uffiċjali oħra fil-Kurja u fis-segretarjat li jissapportjawna u anke lill-kapijiet tal-Iskejjel tal-Knisja. Nirringrazzjakom il-kol u nawguralkom il-jum it-tajjeb. U nirringrazzja wkoll in-nutar Aquilina li bil-paċenzja kollha kien magħna wkoll u t-timbra kull Polza li aħna tellajna. Grazzi lil kulħadd.